Bizna nofsa wissu, is-sajf mexa ġmielu, iżda sħana ma jidirx li se tbatti. U min se jiċċelebra il-festa tar-raħal tiegħu fit-tmiem il-ġimgħa għandu jistenna sħana tipika għal dan iż-żmien tas-sena. Fil-fatt pajjiżna mistenni esperjenza mewġa oħra ta' sħana bejn is-Sibt u t-tnejn li ġej, hekk kif l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed ibassar li t-temperatura mistennija tkompli tiżdied. Skont it-tbassir meteoroloġiku, it-temperatura mistennija tiżdied bejn 33 u 35 grad Celsius bejn is-Sibt u t-tnejn. It-temperatura tinħass ola minħabba l-umdità u f'ċerti ħinijiet matul il-jum ta' tnejn tista' tinħass madwar 37 gradi Celsius, bl-inqas li tinħass tkun 34 grad nhar is-Sibt. Iċ-ċans ta' xeta jibqa' baxx ħafna filwaqt li r-riħ mistenni jkun ġeneralment ħafif għal moderat. Intant l-awtoritajiet mediċi qed jibqgħu jħeġġu lill-pubbliku biex in-nies jevitaw li joqogħdu sigħat twal fix-xemx matul l-aktar ħinijiet sħan matul il-ġurnata. Dan filwaqt li għandu jinxtorob biżżejjed ilma. Taħt ix-xemx tiżreġ wieħed għandu jieħu ħsieb anke l-annimali domestiċi li għalihom ukoll din is-sħana żgur li ma tagħmilx ġid.